l-20 sena tal-ikirix min-April fuq għan. Sintku ħal kirkob Terenza Ġus appella biex nerħat li ġej kulħat jattendi biħġaru għall-attività politika tal-Partit Labrista li sessir fil-Kulleċ San Benedittu fħal kirkob. Aġus ħagġeċ li kull-Ministra jattendi pturija ta' poċlin il preministru Robert Abela. Spiega kif din l-attività għad sessir ftiċur bis Abela lezzjonijiet tal-Konsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew u għalek għanda sinifikat importanti. L-attività setkun għad sessir il-ħat fl-10 ta' fil fis sala tal iskola Sekundarja Benedetto Falkirkop. Għada l-ħat nisimaw il-diskors tal-Prim Ministru tħana Robert Abela ġew sala tal-Kulleċ San Benedittu ħalkir Kop, u u għatajjeb li wieħed iħedġeċ kemm li rezidenti kopping kifu koll tal-Madwar sabiex nuru l-appoċtana fil-Prim Ministru, xalli verament fil elezzjoni li mis tal-Parlament Ewropew kifu koll tal-Konsillu Lokali il-Partit Laburista jkun id-dar naturali.